Il-Prim Ministru Robert Abela fis-qarrija ministerjali fil-Parlament dwar is-serqa ta' 200 kilo reżina tal-kannabis tqar li malli sar pubbliku l-każ għamilha ċara mal-Pulizija li dwar dan il-każ ried b'mod immedjat ir-riżultati u qal li hekk qed jiġri. Huwa faħħar il-ħidma tal-Kummissarju tal-Pulizija li qal li b'kawtela u fil-kwiet kien għaddej bil-ħidma biex finqas minn 48 siegħa ġab ir-riżultati u refera għall-arresti li saru brabta ma' dan il-każ. Dr. Abela ddeskrivih bħala każ serju iżda sostna li każ serju ma jissolvix bit-teatrini, it-tiżbit u l-interruzzjonijiet kontinwi fil-Parlament. Akkuża lill-Oppożizzjoni li waqt il-Kummissarju kien qed jinvestiga u jġib ir-riżultati ipprovat tirredikolah. Irrimarka li l-Ministru Byron Camilleri kien preżenti fil-Parlament u faħru għax qal li wera integrità u serjetà sħiħa fl-aħħar jiem. Dr. Abela faħħar l-investiment li sejjaħ rekord fil-Korp tal-Pulizija b'90% tal-poplu li jafdaħ u qal li s-sena l-oħra li skwadra ta' kontra droga għamlet qabdiet kbar ta' droga ta' aktar minn 4,000 raża tal-kannabis u aktar minn 2,200 kilo kokaina fost oħrajn. Fit-tmiem l-isqarrija ministerjali Dr. Abela qal li ma nqerdet l-ebda prova kif qal li implikaw deputati nazzjonalisti hekk kompla jgħid kif il-maġistrat inkwirenti diġà kien ordna d-distruzzjoni ta' droga li kienet esebit tal-qorti u qal li ma reżenjax fil-każ tal-ID cards il-Ministru Camilleri għax din kienet gidba tal-eks deputat Jason Azzopardi. Dr. Abela qal li dan kien qal li kien hemm 18,000 ID card falsifikata meta l-Prim Ministru qal fl-investigazzjonijiet instabu biss 5. Dwar mistoqsijiet u kummenti fuq il-ħabs, il-Prim Ministru qal li taħt Gvern Nazzjonalista 41% tal-priġunieri instabu pożittivi għad-droga fil-waqt il-ħabs kien jitmexxa mill-priġunieri u mhux mid-direttur.